F'Malta jirriżulta li hemm probabilità iktar li dawk li jħallsu l-kera għall proprjetà li jgħixu fiha huma aktar f'riskju ta' faqar minn dawk li huma s-sidien ta' djarhom. Jasal għal din il-konklużjoni r-rapport tal-Caritas bit-titlu A Minimum Essential Budget for Decent Living 2016 li jinnota minn statistika tal-NSO li 23.2% tal-okkupanti li jħallsu l-kiri tal-proprjetà li jgħixu fiha u 23.7% li ma jħallsux kirja imma li mhumiex sidien tal-proprjetà jinsabu f'riskju ta' faqar. Dan meta dawk sidien tal-proprjetà li jgħixu fiha u li jinsabu f'riskju ta' faqar huwa ta' 13.9%. Analiżi tal-istess statistika tal-NSO tal-2015 b'informazzjoni miġbura fl-2013 tindika kif kważi 60% ta' djar kienu proprjetà tas-sidien li jgħixu fiha, total ta' kważi 93,000 proprjetà. Fl-istess waqt 17% jiġifieri qrib is-26,600 dar kellhom is-sidien tagħhom qed iħallsu loan fuq l-istess proprjetà. Ftit aktar minn 29,000 jgħixu b'kirja sħiħa jew imnaqsa u ftit inqas minn 7,600 persuna f'akkomodazzjoni provduta lilhom b'xejn.